F'5 snin il-Forzi Armati ta' Malta kellhom 180 seħħa ta' trasferiment ta' pazjenti bejn iż-żewġ gżejjer, medja ta' 3 fix-xahar. Għaldaqstant la darba jidħol fis-seħħ is-servizz ta' Air Ambulance bejn Għawdex u Malta se jagħti nifs lill-istess Forzi Armati li se tkun tista' tiffoka r-riżorsi tagħha f'postijiet oħra. Sostna dan mal-Gazzetta kulħadd kellim il-Forzi Armati ta' Malta. Dan f'kuntrast kbir ma' dak li qalet id-Deputat Nazzjonalista Claudette Buttigieg fejn iddiskrivit l-introduzzjoni tal-Air Ambulance li se topera bis-saħħa tal-ftehim bejn il-Gvern Malti u Vidis Global Healthcare bħala gimmiku mhux priorità. Dan l-Air Ambulance kien possibbli wkoll minħabba li l-proġett jinkludi element qawwi ta' turiżmu mediku u għalhekk ser jiġi offrut servizz għal pazjenti barranin li permezz tiegħu dawn il-pazjenti jistgħu jitwasslu mill-ajruport ta' Malta għal Għawdex direttament b'din l-ambulanza u stmat li kull turist mediku jħalli mal-10,000 euro fl-ekonomija lokali. Dan għaliex dawn it-tip ta' pazjenti jkunu jridu ċertu komdità li mhux se jiddejqu jħallsu għalija. Għalissa din l-ambulanza se tkun ibbażata fil-heliport tax-Xewkija. Madankollu meta jitlesta l-bini fuq l-isptar ta' Għawdex, l-ambulanza se tkun trasferita għall-isptar, hekk kif ser tinbena wkoll helipad. Dan fil-waqt li f'Malta l-helipad tinsab fl-isptar Salluqa, fejn mistenni investiment qawwi ieħor li ser jara r-reġenerazzjoni ta' dan l-isptar. Sfortunatament dan il-helipad ma setax isir fl-isptar Mater Dei, minħabba li s-soqfa ta' dan l-isptar mhumiex b'saħħithom biżżejjed. Fil-waqt li dak li kien inbena ħdej l-isptar Mater Dei kellu jitneħħa sabiex jinbena l-isptar tal-onkoloġija.